Ġurnat oħra u l-kumpanija Air Malta qed tkompli tesperjenza dewmien esaġerat fit-titjiriet, sitwazzjoni li qed tifrustra sew lill-klijenti li jagħmlu użu mill-linja nazzjonali ta' pajjiżna. Il-ġimgħa filgħodu kien hemm dewmien fit-titjira tal-Air Malta KM586 għal Madrid li mis-6:30 ta' filgħodu spiċċat telqet 3 sigħat u nofs tard. Din it-titjira spiċċat telqet għal ħabta tal-10 ta' filgħodu. Id-dewmien fit-titjiriet qed iħalli impatt fuq rotot oħra tal-Air Malta. Dan hekk kif il-ħamis minħabba d-dewmien fit-titjira destinata lejn Londra, titjiriet oħra spiċċaw affettwati. Fost l-oħrajn, ir-rotta minn Pariġi li kellha tiġi posposta kaġun ta' dewmien fit-titjira ta' Heathrow. Id-dewmien ta' kuljum fit-titjiriet tal-Air Malta qed iħalli ħafna klijenti frustrati, hekk kif ma lil passiġġiera jiġu avżati li t-titjira se titlaq fil-ħin, qed jiġu avżati li se jkun hemm dewmien iżda ma jissemmix kemm se tkun tard it-titjira partikolari. Barra minn hekk aktar kmieni din il-ġimgħa skont rapporti fil-medja, il-kap tal-operazzjonijiet tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru Declan Keller qal li d-dewmien fit-titjiriet huwa minħabba l-fatt li l-Air Malta qed topera b'8 ajruplani biss u allura meta ajruplani tiġarrab xi ħsara mhux qed ikun hemm ajruplani oħra d-dispożizzjoni tal-Air Malta. Jidher ukoll li s-sitwazzjoni qed tkompli sejra l-agħar għaliex qed tkun ferm diffikultuża sabiex jinstabu spare parts għall-ajruplani.